Caroline Muscat, il-fundatriċi ta' Shift News, qalet li Manuel Delia se jitlaq minn Malta biex jieħu break ta' 6 xhur, fl-istess waqt li jkollu l-paga dieħla. L-eks ġurnalista li kienet tippoża indipendenti mat-Times imma imbagħad spiċċat tmexxi l-kampanja elettorali ta' Simon Busuttil fl-aħħar elezzjoni ġenerali, qalet li saret taf li Manuel Delia se jsegwi programm temporanju ta' 6 xhur f'belt fl-Ewropa fejn ikun jista' jkompli b'xogħlu fil-waqt li jitħallas u fl-istess ħin joħodha bħala break. Hija qalet li dan tafu għaliex ġiet offruta l-istess programm. Fl-aħħar sigħat, l-eks Chief of Staff ta' Ostingat, Manuel Delia, qal li se jitlaq minn Malta għax qed iħossu mhedded. Madankollu skont Caroline Muscat, Manuel Delia sejjer break u qalet li bħala persuna li ġieli għamlet programmi simili għal dak li skonta se jagħmel Delia qatt ma kienet tasal bih dak li se jagħmel Delia bil-mod kif għamelu. Fl-artiklu bititlu Putting Things in Perspective, Muscat qalet li kwalunkwe ġurnalist li verament affaċċja teddida serja jaf li ma jħabbarx it-tluq tiegħu mill-pajjiż. Sansitra żiedet li kieku vera it-teddida hija serja ma kienx se jħalli lill-familja warajh.